14 Deċembru, San Ġwan tas-Salib, saċerdot u dottur tal-Knisja, għex bejn l-1542 u l-1591. San Ġwan twilet Fontivers minn Gonzalvo Depes u Katerina Alvarez. Missieru kien bnidem għani li kien ġej minn familja nobli, imma kien waqaf tant faqar li kważi kienu ibatu l-ġuħ. Kellu żewġ aħwa oħra akbar minnu, Giuseppi li hu venerabbli u anki kellu is-seta li jagħmel il-mirakli u Luigi. Minn xkunitu Giovanni kien juri li hu moni b'moħħ tajjeb. Ta' 4 snin waqaf ix-xmara u kien qed jegħreq għax kien qed taħt l-ilma u darba oħra meta kellu 11-il sena waqa' ġobir bla ħorża waqt li kien qed jilab ma' xi tfal oħra. Ommu Katerina għalkemm f'qira u romlot kmieni għamlet kull sagrifiċċju biex talmu l-iskola. Kienet tibatu f'kulleġġ tal-Ġiżwiti. Wara li spiċċa l-iskola, Giovanni riet jitgħallem sena, ipprova jitgħallem ta' mastru taxxa, ta' ħajjat, ta' skultur u ta' pittur. Imma ftit li xej irnexxa f'dawn is-snajja. Fl-aħħar sar infermier biex jieħu ħsieb u jgħin lill-morda foqra. Kulħadd kien irid lilu biex idewwihom daqskemm kellu qalbu tajba. Sa dan it-tant l-istudju ma ħallih qatt. Qabel ma kien jibda x-xogħol ta' kuljum kien jisma' il-quddiesa b'ħerqa kbira. Bil-mod il-mod ħass ruħu miġbut lejn il-ħajja reliġjuża u ta' 20 sena daħal Karmelitan. Kien novizz u student ta' eżempju għal kulħadd. Għall-ubbidjenza kien lest li jagħmel kollox u kellu ġibda kbira lejn it-takis tal-ġisem. San Ġwan qaddes l-ewwel quddiesa fl-1563. Dakinhar kellu żewġ grazzi kbar, waħda li minn idejh iqarben lill-ommu u l-oħra l-grazzja li kien ilu jitlob żmien twil li f'ħajtu kollha qatt ma jaqa' fid-dnub mejjet. Imma San Ġwan qatt ma kien jgħid biżejjed fejn tidħol l-imħabba ta' Alla u t-takis tiegħu innifsu. Għalhekk li kien trawen fih il-ħsieb li jindifem għad-dinja billi jinalaq maċċir sodini sakemm Santa Teresa uritu t-triq li Alla kien se jaħlu għalija. Taħt it-tmexxija ta' Santa Teresa u wara li qala il-permessi meħtieġa flimkien ma' Patri Tonin ta' Ġesù u fra Giuseppe ta' Kristu, San Ġwan waqqaf l-ewwel dar tal-Karmelitani riformati f'Durello. Raħal l-aktar f'qir u minsi li bħalu ħadd ma seta' jsib. Il-kunvent kien dar f'qira mill-iżjed biex ikuna lihom ta' għajnuna biex waqt li jaqsu l-ġisimhom ħsiebhom jammar biss f'Alla. Bekk, waqt li jagħtu lill-Alla t-tifħir li jistħoqlu ipattu għall-ħtijiet tad-dinja. Ħsiebhom kien li jgħixu għal Alla biss. Tifkira ta' din il-ħajja ġdida, Patri Ġwan ta' San Mattija biddel ismu u sar Patri Ġwan tas-Salib biex ifisser li s-Salib kellu jkun il-mera ta' ħajtu. It-tajjeb kulħadd iridu miegħu u hekk ġralu Patri Ġwan tas-Salib. Il-kunventi kollha tal-Karmelitani riformati kienu jriduh magħhom, imma fl-aħħar rebaħ il-monasteru tas-Sorijiet ta' Avila. F'dan il-monasteru kien hemm aktar minn 190 soru. Il-ħajja tagħhom ftit u xejn kienet taqbel mal-ħajja reliġjuża. Għadda 5 snin hemmhekk u l-monasteru ta' Avila inbidel bħal-lejl min-nar. It-talb, il-ġabra, is-skiet u t-takis bdew jiġu mħarsin kif jixraq. San Ġwan għaraf inissel f'dawk il-Karmelitani ix-xewqa li jgħixu biss għal Alla. Wara ħafna taħbit u talb, kollox kien jidher mixi sewwa f'dak il-monasteru. Meta f'daqqa waħda, San Ġwan u Patri Germano ġew maqbudin u mixħuta il-ħabs, li f'dak iż-żmien kien ikollhom fil-kunventi. San Ġwan ġie meħud fil-ħabs tal-kunventa Toledo, għax qalu
li kien qed iġib il-ġiliet u l-firda fost il-patrijiet. Santa Teresa, ma li saret taf, kitbet ittra qawwija lir-re Filippu II ta' Spanja biex isir il-ħaq kif imiss, imma l-xejn. San Juan dam 9 xhur fil-ħabs ta' Toledo, maluq f'kamra ċkejkna bla dawl, jiekol ħobs u ilma, lanqas kienu jħalluh iqaddes u kienu jħalluh joħroġ darba kultant biex jagħti bil-ħabel fuq spallejh fir-refettorju quddiem il-patrijiet l-oħra. Fl-aħħar xhur li għamel maluq f'dan il-ħabs, kien jieħu ħsiebu fra li kellu qalbu tajba ħafna. Kien iġib mużbieħ lil San Juan, pinna u xi ftit karti biex jikteb u kultant kien iħallih jippassiġġa xi ftit fil-kurutur. B'hekk San Juan kiteb dan iż-żmien l-aħjar poeżiji tiegħu li jfissru l-għaqda tar-ruħ ma' Alla fosthom il-poeżija l-għanja tar-ruħ. F'dawn id-disa xhur San Juan tas-Salib bata u sofra mhux biss minn nuqqas ta' ikel imma l-aktar għax kien miżmum mitqarbin li kien tant iħobb. Għadda minn kull tiġrib laqis imma kien dejjem ferħan għax kull ruħ magħquda ma' Alla tgħix fil-paċi. Kien jaf xi ġifieri meta kiteb il-poezija Lejl fid-Dlam fejn fisser it-tiġrib minn kull naħa li trid tgħaddi minnu r-ruħ għaċċana għal Alla. Ftit ijiem qabel il-festa ta' Santa Marija, San Juan kellu dera mill-Madonna li nebħitu kif kellu jaħrab minn dak il-ħabs u żguratu li fil-festa tagħha kellu jkun ħieles. Darba sema leħen jgħidlu: Giovanni, x'titlob minni? Malli żgura ruħu li kien il-kurċifiss li hija tikellmu, Giovanni wieġeb: Sinjur, jien nixtieq l-imbati u li nkun immaqdar għall-imħabba tiegħek. U Ġesù laqgħa t-talba tiegħu, għax ftit wara sar il-kapitlu fejn tela provinċjal Patri Nikola Doria li kellu femit strambi mhux ftit. San Juan tas-Salib kien bniedem sinċir u meta ra l-sorijiet karmelitani li wara l-mewt ta' Santa Teresa kienu immexxija minn Madre Anna ta' Ġesù ma kienux qed jiġu meqjusa kif imiss mill-provinċjal, talab li kollox jimxi kif suppost bil-ħaq, għax qal issewwa ċi imneħħi minn kull uffiċċju li kellu u mibgħut lejn il-Messiku. San Juan ried kieku jobdi imma marda serja li qabditu żammitu f'Ispanja. Darb'oħra, wara li ra li żewġ reliġjużi ma kienux qed jaqbdu dmirjiethom kif imiss u kienu ta' ħsara għall-oħrajn, talab li ċerti ħwejjeġ ma jibqgħux sejrin kif kienu. Imma għall-kuraġġ u r-raqqa tiegħu Patri Juan ħalla saqares, għax qalu ħafna ħwejjeġ kontrih sakemm kellha ssir inkjesta fuq l-imġiba tiegħu. Sabuh bl-aħtija imma ħadd ma taħ raġun. Issa Patri Juan kull ma jmur kien qiegħed jikber, għamel ġid kemm felaħ iżda sab ruħu minsi qabel il-waqt. Ġietu l-ordni biex imur l-Indja, mill-ġdid rrid jobdi imma r-rida ta' Alla kienet xort oħra. Sadan it-tant baqa' jikteb poeżiji biex ikantom is-sorijiet u fl-istess ħin jitgħallmu. Huma kienu jieħdu pjaċiri kantawhom imma sabuhom tqal wisq biex jifmuhom, għalhekk talbu lil San Juan biex ifissiromlhom. B'hekk kiteb it-tela għall-Karmelu u l-fjamma tal-imħabba ħajja. Meta San Juan ma kienx jista' jaħdem aktar, tawh jagħżel kunvent fejn rid imur, iżda hu kiteb u qal: Min irid igawdi għandu bżonn nibati biex tkun ferħan hemm bżonn tgħaddi mit-tiġrib biex ikollok kollox trid tagħti kollox. Ir-ruħ li tkun trid, ir-ruħ li trid lill-Alla għandha tfittex mhux dak li joġobha, imma dak li l-aktar iġela iġġarrab. Għal daqshekk San Juan għażel il-kunventa u beda fejn kien hemm superjur wieħed minn dawk ir-reliġjużi li għax ikkoreġih kien tant ikkalunjah u għamillu ħsara. San Juan kien nesa kollox u ħafirlu, imma dak is-superjur baqa' jżomm u fl-aħħar jiem ta' ħajtu Patri Juan ġarra ferm minn dan il-bniedem li kien jieħdu bil-erra u jimxi miegħu bħalhekk jieku kien xi wieħed bla ġieħ. San Juan tas-Salib ma kien jilmenta qatt, dejjem ferħan li ġarrab kollox għal Alla.
Il-mard baqa dieħel il-ġewwa. Patri Ġwan talab maħfra lil kulħadd u f'nofs il-lejl tal-14 ta' Diċembru tas-sena 1591 ittajjar lejn Alla. Il-Knisja permezz tal-Papa Benedett 13 għarfitu bħala qaddis u l-Papa Piju 11 għamlu dottur tal-Knisja. San Ġwan tas-Salib huwa msejjaħ id-dottur mistiku għax hu l-aktar għaref tal-Knisja li jfisser kif il-grazzja taqgħet ir-ruħ ma' Alla faqda sħiħa u misterjuża. Il-festa ta' dan il-kbir qaddis issir fl-14 ta' Diċembru, il-jum li fih twielet għas-sema. Dawn li ġejjin u maħsibijiet ta' San Ġwan tas-Salib. Iċħad ix-xewqat tiegħek u sib dak li tixtieq qalbek, għax int fejn taf jekk ix-xewqat u l-ġibdiet tiegħek u mhix skont ma jridhom Alla. Emil Tajjeb mamul għal kollox u fis-safa għal Alla, f'sider kollu safa, iħejji saltna sħiħa għall-imallem tiegħu. Ir-ruħ imkebsa bl-imħabba hija ħelwa, ġwejda, umli u kollha sabar. Min jitlef okkażjoni tajba u bħal wieħed li jħalli għasfur jaħrablu min idu, mbagħad ma jkunx jista' jerġa' jaqbdu. Jien ma raftekx mulejja, għax bqajt nixtieq nara fil-ħwejjeġ u nitaxxaq bihom. Ħsieb wieħed biss tal-bniedem jiswa ħafna aktar mid-dinja kollha, mela jistħoq biss lil Alla waħdu. L-ispirtu tiegħi nixef ġewwa fija, għax jinsa jieħu l-ikel minn għandek mulej. Imbierek huwa dak li qiegħed fil-ġenb il-gosti u l-ġibdiet tiegħu u jħares li l-ħwejjeġ kollha fid-dawl tar-raġuni qabel ma jagħmilhom. Int mulej, iddur bil-ferħ u l-imħabba li jmin joffendik, ħalli terfgħu mill-ġdid, u jien mandurx li jmin jirrablani ħalli nogħla nolleh u nagħtih ġieħ. Mulej Alla tiegħi, int ma tkunx barrani għal min ma jagħmilx lilu nnifsu barrani għalik. Kif jistgħu jgħidu li int ma tagħmilx preżenti lilek innifsek? Jekk trid tasal biex tikseb ġabra qaddisa, int tiksiba, mhux billi tilqa' iżda billi tiċċaħħad. Jekk kull fejn immur miegħek Alla tiegħi kull imkien kollox imur li tajjeb ukoll kif nixtieq li imur tajjeb miegħek. La taħsibx isser toġob lil Alla billi tagħmel ħafna emil tajjeb, taqs li kieku billi tagħmlu brida tajba u bla ebda rabta ma' xi ħadd u mingħajr ma tħares lejn wieġ ħadd. Fil-għabex tal-ħajja qatt jeżaminawk fl-imħabba, tgħallem ħobb kif Alla jrid ikun maħbub u ħalli fil-ġenb it-temperament tiegħek. Il-bniedem la jaf kif jifraħ sewwa u lanqas kif jitnikket sewwa, għax ma jarafx id-distanza li hemm bejn it-tajjeb u l-ħażin. F'kull xorta ta' tiġrib ersaq malajr lejn Alla bil-fiduċja u tkun imsaħħaħ u imdawwal u mgħallem sewwa. La taħsibx se toġob lil Alla billi tagħmel ħafna emil tajjeb daqskemm billi tagħmlu brida tajba. Talba mill-liturġija tas-sijat. O Alla, intajt lis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' mħabba kbira għas-Salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu li narawk wiċċ imwiċċ fis-sebħ tiegħek ta' dejjem. Nitwolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.